Is-sitwazzjoni fl-isptar Mount Carmel komplit tigrava kif il-Gazzetta The Sunday Times of Malta żvelat li nstabet aktar droga wara rejd li sar mill-pulizija f'dan l-isptar. Kien is-sit netnews.com.mt li l-ġimgħa żvela li f'Mount Carmel daħlet id-droga. Bis-sit NetNews jiżvela wkoll li dan ħareġ fil-beraħ wara li 6 pazjenti ta' Mount Carmel kellhom jittieħdu l-isptar Mater Dei minħabba l-effetti ta' droga sintetika. Il-Gazzetta The Sunday Times komplet tibni fuq din l-istorja meta ppubblikat rapport dwar kif it-taqsima ta' kontra drogi fih dan il-korp tal-pulizija issejħet fl-isptar biex tinvestiga s-sejba ta' droga sintetika f'waħda mill-wards ta' Mount Carmel. Fil-fatt jidher li fir-rejd instabet aktar droga bir-rapport ta' The Times jgħid li qed ikun maħsub li droga ddaħlet fl-isptar minn persuna li qarqet bl-istaff biex tat l-impressjoni li kellha bżonn il-kura f'Mount Carmel. Kien il-ġimgħa meta NetNews żvela li 6 pazjenti kellhom jiddaħħlu l-isptar Mater Dei minħabba overdose ta' droga sintetika u dakinhar stess NetNews kien għamel mistoqsijiet lill-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn illi ffaċċjat bil-mistoqsijiet ta' NetNews kien kostret li ammett il-każ. Jien informat li dawn il-pazjenti huma f'kondizzjoni tajba, nifhem li tieħdu Mater Dei bħala prekawzjoni għax kien hemm suspett li setgħu kienu qed ibatu minn xi affetti ta' xi abbuż. Il-pulizija huma involuti f'dan il-każ biex jaraw jekk kienx hemm verament xi forma ta' abbuż minn sustanzi. Imma fl-isptar bħalissa m'hemmx biżejjed sigurtà biex nassiguraw ruħna li ma jidħlux dak tip ta' drogi? L-sigurtà fl-isptar hija tali li tħares kemm il-pazjenti kif ukoll l-istaff. Ma' NetNews persuni qribu li jiffrekwentaw l-isptar Monte Carmeli qalulna li l-problema ta' droga sintetika fl-isptar qed tikber tant li mhux darba u tnejn li l-istaff ta' dan l-isptar ikollhom jiffaċċjaw din is-sitwazzjoni. It-Times qalet sa dan it-tant li l-pazjenti li kellhom overdose minħabba droga sintetika kienu f'Ward 1 tal-irġiel fejn b'kollox hemm 22 pazjent, uħud minnhom pazjenti bi problema marbuta ma' droga u dan peress li l-unit speċifika ta' droga tkun dejjem okkupata peress li tiflaħ biss 8 pazjenti.